كاريني ها هاللي كان قالتكم بلا اللي تصدت تانت مور ننتا عن قوال مستيدان اللي مس فين ميهي قان دي للكين سايد اللي هو مانجر الكوميونيكاتيوني في الهدان الفونداتيوني لوب ريسبونسابلي كين كيف انتي؟ نزاب طيب نسلم لك براين ونسلم للتيم كله ورا نسكاتا اكو عنا تيم هلو اوك كين ايفا وزك. ايفا كلكم الفاريتا تا السجتي ودايم تهول او انترس في السقواتي تاكو Ecco, ecco, specialmente anche il programma tal giorno fai con il manca il craft, scanta che manca onis, li manca il dilettanti, dilettanti anche tal tasciol tal'idein. Però flimkin, kein, jina semmejtek anka fl-introduzzjoni l-lum, fejn semmejt anka fuq l-screen time. Tajjeb, issa jiena mill-ftit li naf, jiena provajt infisser ftit anka x'nirreferu anka bħala screen time. Tajjeb, anka dawk il-ħin illi nagħmlu kemm quddiem il-computers, quddiem it-tablets, quddiem il-mobiles, illum il-ġurnata hemm ħafna mezzi wkoll, jiġifieri, fhimt? Kemm inqattaw anka il-ħin li anka minnaħa tagħkom anka ħatatu anka ċertu rekomandazzjonijiet ukoll ta' kemm wieħed għandu iqatta' ħin quddiem xi screen. Forsi tista' tgħidilna anti anke fejn jitlu pereżempju it-tfal, fejn jitlu anke ikun hemm min ukoll anke jaħdem. Fhimt jiġifieri? So. Ara, mela, ejja nibdew mill-pras li importantissimu li hemm barra kun hemm marfin fuq il-kelma screen time. Għaliex? Għaliex dan huwa terminoloġija moderna, jiġifieri u tajjeb mhux biss għalina, imma tajjeb ukoll għalfini ta' wliedna biex inkunu marfin fuq din id-dinja moderna, din id-dinja teknoloġika. Screen time x'inhu? Kif qed tajjeb ħafna inti Brian, screen time huwa dak il-ħin kollu li aħna nqattaw quddiem screen, issa jekk ikun screen tat-televiżjoni, tal-oġġetti teknoloġiċi tagħna, tal-telefons ċellulari tagħna. U taħt din l-umbrella ta' l-edukazzjoni u ta' wkoll id-divertiment. Għaliex? Għaliex illum kulħadd jaf li l-edukazzjoni tintrabat ma' t-teknoloġija imma anke saħansitra d-divertiment. X'jiġifieri d-divertiment? Mela, ta' screen time aħna jaqa' il-famuża kelma iGaming li huwa l-lob tal-azzard imma online, remotely, jiġifieri inti tirriskja flusek bit-tama li terbaħ somma quddiem il-laptop tiegħek. Jew inkella quddiem il-mobile tiegħek, quddiem il-telefon ċellulari tiegħek. Barra mill-iGaming li huwa gambling online, illum il-ġurnata għandna l-lob virtuali, Brian, għandna il-console gaming, li tant huwa popolari mhux biss mat-tfal tagħna, żgħażagħ, adulti u anke anzjani. Tajjeb li nirrikonoxxu dawn it-terminoloġiji għaliex huma realtà qegħdin magħna u allura għandna il-pożittiv u għandna n-negattiv bħal kollox. U rridu nirrikonoxxu iż-żewġ naħat tal-munita. Mela, fejn jidħol il-lob virtuali, il-console gaming, irridu noqogħdu daqsxejn attenti għaliex illum il-ġurnata huwa popolarissimu ma' tfal tagħna, ma' wliedna. Mela, il-pożittiv x'inhu? Il-pożittiv huwa li t-tfal tagħna qegħdin jieħdu anke saħansitra edukazzjoni. Nax illum il-ġurnata għandna lob virtuali edukattiv. Imma mhux biss għandna lob fejn tidħol ċertu talent ukoll, Brian. Jiġifieri t-tfal tagħna jħaddmu il-fine motor skills, problem solving techniques. U mhux biss jiġifieri tidħol ċertu knowledge u tidħol ċertu IQ ukoll. Jiġifieri dan tajjeb li nirrikonoxxuh ma nagħmlu sew li nitfgħu il-lob virtwali kollu taħdel ikra għax inkunu qegħdin niżbaljaw. Imma rridu nirrikonoxxu wkoll il-problematiċi, ir-reperkussjonijiet. Għalhekk importantissimu li speċjalment il-ġenituri iżommu daqsxejn il-kontroll tal-ħin. Jekk jiena soltu nitkellem fuq il-lob tal-azzard u nsemmi l-kontroll ta' ħin u ta' flus, hawnhekk jidħol aktar kontroll ta' ħin. Imma għax tajjeb li nitkellem fuq wkoll, illum il-ġurnata il-lob virtuali, il-console gaming, qed idaħħal terminoloġiji qed bħal loot boxes pereżempju,
تكلمنا فتيت قبل الانترفيستا شنو ما داو اللود بوكسز بيش تكون تستا السخه الكاراتفو تيك بيش يكولوك تيم أهيار من اللي عندك يكولوك بزون بلاير ستاċertu كاليبرو او اللورا البلاير يهلس فدن اللود بوكس او اللود بوكس تنفتح يو ببلاير طيب يو انكلا ببلاير انقص طيب jista jkun ukoll li tinfetaħ u ma jkun hemm xejn fiha. Allura qed jidħol bil-mod il-mod anke ir-riskju tal-flus, jiġifieri inti ħallas tal din il-loot box tinfetħet u ma sib xejn. Jiġifieri inti ħallas u mħad xejn. Tista' tkun ħallas u ssib plejer tajjeb u jsaħħaħlek it-tim u tkun kuntent. Jiġifieri qed jidħol daqsxejn kunċett ta' gambling fil-console gaming. Jiġifieri tajjeb li narfu daw l-affarijiet għaliex dik hija r-realtà li uliedna qegħdin jatwaw l-attivitajiet li qed jatwaw prattikament qegħdin jikbru, qegħdin jitrawmu f'din id-dinja. U jista' xaġa li qegħdin intwilhom aħna stess. Mentri ovvjament fil-verità jisna qas nafu ta' ġifi mhux qegħdin nagħmluha xi ħaġa, però jisna bla ma nafu qegħdin intuhom ukoll qegħdin introduċuhom anke f'din il-. Ekku, tajjeb li din ir-realtà narfuha, Brian. Il-fondazzjoni l-op responsabli, issa ma nofti tiħor ħankun għadin naraw il-filmat ukoll. Bdejna b'proġett, proġett flimkien ma' setqa, taħt il-kappa tal-FSWS fejn ħdimna flimkien biex ħloqna filmat edukattiv li jolqot ċertu realtajiet fil-gaming, fil-console gaming li kuna għadin għattaw u liedna. U nżommu dejjem f'moħħna il-kunċett tal-bilanċ, speċjalment fil-ġenituri, għax jekk inqabeż dak il-limitu, jekk inqabeż dak il-bilanċ, sfortunatament ikun hemm każijiet Brian li il-ġukaturi żar kemm huma żar saħan sitwejqgħu fil-vizzju wkoll. Mmorru għall-filmat. Ħallihom xi ġibu l-ballun. Ejja, passja! Ejja! Ejja! Libana! Libana! It-teknoloġija tista' tkun attrajenti ħafna. Is-sitwazzjoni tista' tiggrava u logħba ma tibqax sempliċi logħba. Oqgħod attent u tħallix il-logħob jilagħbek. Seta' ġara differenti. Tirriskjax li jiġrek bħali. Tkellem meta madwarek. Ċempel fuq 1777 għas-support jew 179 għal-aktar għajnuna. Kien il-qattu l-musmar fuq rasu, dan il-filmat? Eħe, kien filmat suċċess għal-fini, għal-għanijiet edukattivi tagħna. Dan il-filmat qegħdin jużawh il-setqa fil-proġetti edukattivi tagħhom mal-istudenti. Fejn jekk tanalizzaħ daqsxejn il-filmat tara pointers ħfief li l-ewwel ħaġa għandek l-eċċessività fil-ħin għandek l-arloġġ idur, jiġifieri għandek il-ġukatur ta' qatta ammonti twal ta' ħin quddiem l-iskrin jilab il-logħba favorita tiegħu. Imma mhux biss nolqtu wkoll suġġett li jista' joħloq problematiċi fejn it-tifel qed jitlob il-kard bankarja tal-omm. Tajjeb li noqogħdu attenti li l-informazzjoni, id-data, il-card number,
daw jiġu s-sejvjati automatikament, jew inkella kapaċi jiġu s-sejvjati automatikament fuq l-oġġett teknoloġiku. Forsi sakemm iddaħħal id-dettalji għall-ewwel darba. Għall-ewwel darba. Proset diki u mbagħad fl-aħħar tax-xahar nirċievu dik il-ħażda mill-bank u ngħidu illami kemm nefaq it-tifel ġifieri jiddu noqogħdu daqsxejn attenti. Nużaw din ir-realtà għal beneficju ta' wliedna jekk pereżempju jiġi t-tifel fuq il-ġenitur u jitolbu l-kard bankarju rridu nkunu responsabbli biżejjed biex anke ngħidu le l-itfal tagħna. Jiena naħseb li f'din mhix xi ħaġa li għandek tinnegozja fiha, jiena għalija fl-opinjoni tiegħi li għall-ebda raġuni m'għandek tagħti l-kard bankarja. L-iktar tkun forsi hemmhekk inti preżenti u tara l xiex qegħdin jinxtraw. Ekku rajt, però. Ekku, jew inkella tintuża bħala tip ta' reward. Jiġifieri t-tifel mar tajjeb fl-eżamijiet tal-iskola, imma mhux inti il-kard bankarja. Indaħħal id-dettalji jiena u noqgħod attent li t-tifel ma jarax ċertu informazzjoni. Imma mhux biss iridu noqogħdu attenti wkoll x'logħbiet it-tfal tagħna jilgħabu jekk humiex adattati għall-età tagħhom fuq kull logħba llum il-ġurnata hemm dik il-famuża Peggy number fejn ikollok in-numru wara l-kaxxa tal-logħba jekk tkun 18, 14, R, ġifieri kif kienu il-videos fi żmienna, Brian. Ġifieri ddu nqogħdu attenti li. Però kejn fi żmienna jien ma niftakarx li kellna dan it-tip li kellna dan l-aċċess li tista' pereżempju tixtri jekk qiegħed f'xi logħba nixtri l-lifes pereżempju biex mammux dawn l-affarijiet. Ma jidhirlix li issa jew forsi nsejt, però ma jidhirlix li kellna. Għandek raġun, it-teknoloġija tant avvanzat illum il-ġurnata evolviet. Li kollox sar faċli, Brian. U xi ħaġa oħra li xtaqt nitkellem fuqha wkoll, is-sens ta' gratifikazzjoni instantanja, x'jiġifieri li rridu kollox minn issa għal issa. Speċjalment it-tfal tagħna, ġifieri xi ħaġa li rrid nippuxxja llum, Brian, li tajjeb li l-itfal tagħna nalmuhom jistennew. Nalmuhom jieħdu paċenzja. Għax tant il-ħajja saret maġla, it-tfal tagħna jekk iridu hekk l-għada nġibu ilhom dak kemm jista' jkun dak il-ħin stess. U dan fatti huwa suġġett li diskutejna anke l-bieraħ huwa kunna qegħdin niddiskutu anke t-teknoloġija tant kemm drejna kollox hekk dak il-ħin instess. Ekku. Il-livell tal-paċenzja. Ekku. Bħal kollox Brian hemm il-pożittiv iżda wkoll jista' jkun hemm ir-reperkussjonijiet. Allura dejjem noqogħdu attenti, il-fondazzjoni toffri l-linja ta' support jekk anyone ikun irid aktar informazzjoni iċempel fuq 1777 u jistaqsi. Il-mistoqsija uħtilef Brian. Ekku, infatti anke xtaqt li nispiċċa anke biha di biex anke nagħlqu biha min jaħseb li forsi ivvizzjat jew forsi jrid jitkellem. Dan hemm iċ-ċans li anke persuna jibqa' anonimu. Ukoll x'għandu jagħmel. Ekku, il-konfidenzjalità assoluta fis-servizzi kollha tagħna. Iva iċempel fuq il-linja support 1777, imma nixtieq insemmi wkoll jekk saħansitra jistri semma leħnu għanna l-option għanna l-għazla ta' ċetlajn ukoll jidħol fuq il-websajt tagħna www.rgf.org.mt kif hemm tajjeb miktub fuq l-iscreen u bottom right hand corner hemm l-option tal-ċett. Ajkin ħamra fejn jista' jikklikja fuqha u jkun jista' jitkellem bl-istess mod mal-istaff imħarreġ tagħna. Qatt mutar assolutament. Tajjeb, ġifieri dejjem illum anke tista' tibda anke tiddeċiedi miegħek innifsek li llum ħatibda ġurnata ġdida u ħatfittex lajnuna. Kejn grazzi ħafna lilek u tal-tim kollu tar-Responsible Gaming Foundation. Grazzi ħafna għandna minn hawnhekk ħammorru għal ftit riklami f'qgħu magħna.